Wara aktar minn sentejn ta' inċertezza minħabba l-pandemija u issa fi sfond ta' tħassib minħabba l-isfidi marbuta mal-gwerra fl-Ukrajna, l-istilista ta' żbuħija Jennifer Dimek fetħet ħanut ġdid fl-Klin. Hija se tieħu dan il-pass grazzi għal diversi skemi u għajnuniet li sabet mill-gvern fl-aħħar snin, kemm matul il-pandemija u anki permezz ta' skemi offruti mill-Malta Enterprise. Ovvjament biex tiftaħ ħanut faċli, ma tittixxi l-makkinarju u il-magni l-iktar li jiswew flus, ġifiri dawk il-microinvest hemm ħafna benefiċċji fuqhom u wkoll anke meta timpjega lin-nies. Għandek benefiċċji l-ewwel 3 snin u kienu ta' ħafna għajnuna u ta' kuraġġ li għalmenu ħajkollok naqra ta' boost biex tibda l-business. Waqt l-inaugurazzjoni tal-ħanut ġdid tagħha fl-Klin li se joffri servizzi ta' żbuħija, irtokk u trattamenti tal-ġilda fost oħrajn, l-istilista stqarret li ħassitha komda tinvesti għaliex kien hawn bosta inċentivi ta' serħan il-moħħ. Li ma qatalix qalbi kien li waqt pandemija ħareġ ħafna inċentivi bħal għena fil-kirjiet li f'dal-każ ma bżajtx nidħol f'kera għax naf li jisni ħassejtni sigura, apart il-kirjiet ukoll kellna il-grants ukoll fix-xahar. Jennifer hija ta' tifla ta' sena u nofs u qed tistenna tarbija oħra fix-xhur li ġejjin. Minkejja dan, id-determinazzjoni li twettaq il-ħolm tagħha u s-sapport minn dawk ta' madwarha dejjem xprunawha biex taħdem għal dak li tixtieq. Mhijiex faċli ma' determinazzjoni, anke childcare, ovvjament, bdejt ilha childcare ta' sena biex inkun nista' immur lura x-xogħol. So diktejn ukoll l-iskema ta' childcare. Ifhimni, mhijiex faċli, imma naħseb ta' tkun taħdem b'passjoni lejn il-linja tiegħek sakemm issib dik il-linja li vera tkun passjonali għaliha, u mbagħad issib il-bilanċ. L-appell ta' Jennifer għal ommijiet oħra huwa biex isibu dak li jħobbu jagħmlu u ma jwarbux il-ħolm tagħhom għaliex jekk wieħed isib il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja, il-ħajja tkun sabiħa u ta' sodisfazzjon.